Il-medja ta' kemm nefaq kull turist li żar pajjiżna fl-ewwel 9 xhur tas-sena kienet ta' €935, żieda ta' 1.5% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Dan irriżulta minn tarif tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li wera kif bejn Jannar u Settembru in-nefqa mit-turisti kienet ta' biljun 318 miljun euro, 6.6% iktar mill-istess perjodu s-sena li għaddiet. F'dan il-perjodu, it-turisti li ġew Malta laħqu l-miljun 409,000. Biex bekk anke f'dawk li huma waslit kien hemm żieda konsiderevoli ta' 4.9%. L-iljieli li t-turisti għaddew f'pajjiżna żdiedu b'4.4% biex laħqu l-11 miljun u 300,000 lejl. It-tarif tal-NSO inkluda wkoll l-ewwel riżultati għal Settembru. Xahar li reġa' kien pożittiv għat-turiżmu f'Malta bżieda ta' 0.5% meta mqabbel mal-istess xahar is-sena li għaddiet. Bħal f'kull xahar ieħor matul is-sena l-maġġoranza ta' dawk li għażlu pajjiżna għamlu hekk għall-btala, bl-ikbar numru ta' turisti jkun ġej minn pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea.